Il-maskra tad-deputat mexxej Laburista Chris Fearne waqgħet li rrepeta l-istess kliem ta' mibeda la kien żball u lanqas ċajta, imma sar b'intenzjoni. L-editorjal ta' The Malta Independent jgħid dan b'referenza għad-diskors ta' firda u mibeda li uża l-Ministru Chris Fearne waqt attivitajiet tiegħu bħala parti mill-kampanja għall-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista. Jien għattilkom u ħanerġa' ngħidilkom sakemm indum ħajjin ma jerġgħux jitilgħu in-nazzjonalisti fil-gvern. Iktbuha u ruili. U meta xi darba joħodni l-mulej, iktbu ili fuq il-qabar tiegħi. Sakemm dam ħaj ma telgħux in-nazzjonalisti jekk irrid jien. L-editorjal ifakkar kif il-ġlieda tmexxija tal-Partit Laburista qed issir fid-delt illi Muscat ħalla l-Partit Laburista fih wara l-ħoloq l-akbar kriżi politika li għadu għaddej minna il-pajjiż. Dan kif fl-aħħar ġimgħat tas-sena li għaddiet rajna l-Gvern Laburista meżżes diversi drabi b'akkużi serji ħafna ta' korruzzjoni u oħrajn brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizja. F'pajjiż ieħor dak li ġara f'pajjiżna fl-aħħar 6 ġimgħat kien ibidel ix-xenarju politiku kollu, iżda f'Malta le. Fid-dawl ta' dan l-editorjal ta' The Malta Independent jgħid li Fearne kien meqjus bħala wieħed mill-kontestanti li għandu l-aktar esperjenza u l-inqas wieħed li jista' jiżbalja matul il-kampanja tiegħu. Madankollu jinnota li dak li seħħ fl-aħħar jiem wassal biex il-maskra ta' Fearne issa waqgħet. Chris Fearne saħansitra insista li ma jridx jirtira l-kliem li qal. Mela dakka l-Ingliżi jgħidu la tongue in cheek meta nkun qed tgħid kommenti bħal dawk. L-editorjal ta' The Malta Independent ikompli jgħid li issa li waqgħet il-maskra ta' Fearne skoprejna persuna li mhux se tkun differenti ħafna minn Joseph Muscat. L-għar f'dan kollu hu li fl-istess attività li Chris Fearne uża kliem ta' firda u mibeda fl-istess waqt appella għall-Għaqda Nazzjonali. U għalhekk li l-editorjal jistaqsi kif wieħed jista' jemmen lill-Ministru Chris Fearne meta fl-istess nifs ma kkunsidrax kważi nofs il-popolazzjoni.